Bonġu lil kulħadd nilqawkom fil-gżira sabiħa ta' Għawdex. Grazzi kollha lilkom preżenti, grazzi wkoll li telespettaturi ta' One kif ukoll is-segwaċi ta' Facebook Live. Qabel nibdew din il-laqa politika nixtieq infakkarkom dwar l-inizjattiva ħelwa li qed organizza Mart il-Prim Ministru li fil-fatt din hija rigal bimħabba miliet għat-tfal kollha. Nafu li dan il-miliet huwa miliet differenti, però r-rigali għat-tfal tagħna xorta qegħdin nixtruhom. Qegħdin inħeġġukom biex meta tmorru tagħmlu x-xirja tal-miliet tagħkom taħsbu fit-tfal oħra, tixtru rigal żejjed u tħalluh taħt is-siġra li hemm fi Pjazza Kastilja. Grazzi lil kulħadd ta' din id-donazzjoni li ser din tagħtu, ovvjament biex inferħu l-itfal Maltin u Għawċin kollha. Minn hawnhekk nibdew il-laqgħa politika billi mill-ewwel insejjaħ sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Għawdex ta' din il-merħba sabiħa bħal dejjem, Għawdex verament f'qalbi. Nibda bit-tieni grazzi llum. Grazzi lil dawk l-eluf kollha li ġimgħa ilu f'jum ir-Repubblika lil dawk l-eluf li minn qalbhom taw lotja tagħhom lil dan il-moviment. Minkejja żmien diffiċli, kellna ġabra ikbar minn dik tas-sena li għaddiet, xi ħaġa li verament timlini b'kuraġġ għal sena ġdida ta' ħidma. Konferma din jekk qatt kellna bżonn ta' kemm dan il-moviment eluq il-100 sena mit-twelid tiegħu qiegħed ikompli jissaħħaħ ma' kull ġurnata. Eżatt bħallum ġimgħa 7 ijiem oħra nibdew it-triq lura lejn in-normalità. Ġimgħatejn ilu ġejt qudiemkom. U qiegħed ħaġa li fil-bidu ta' Jannar, għaskelna il-ġurnata eżatta li fil-bidu ta' Jannar, se nkunu nistgħu nibdew nilqgħu il-vaċċin f'pajjiżna u nibdew il-proċess tat-tilqim. Wasalna qabel. Wasalna qabel u l-għada tal-miliet fis-26 ta' Diċembru se jasal il-vaċċin f'pajjiżna u l-għada jiġifieri fis-27 ta' Diċembru nibdew illaqmu n-nies. Ġimgħatejn ilu kont ukoll ġejt qudiemkom u għattilkom illi tbassir li kellna, tbassir ta' ġimgħat jekk mhux xhur ilu, kien illi l-perjodu tal-miliet kien se jkun żmien iebeż. U hekk ġara madwar kull pajjiż ieħor fl-Ewropa. Ħarsu x'qed jiġri fl-Italja. Tafu x'qed jiġri fin-nord tal-Italja? Għandhom containers refrigerated għall-katavri. Għaliex ma jistgħux ilaħqu mat-tfin tal-katavri. Fil-Ġermanja għalqu l-iskejjel. Kelma waħda tisma' lockdown, lockdown, lockdown ma' kull pajjiż Ewropew. Anzi isset joħorġu bi frażi ġdida, tinsimgħu frażi ġdida. Hard lockdown. Ġifieri lockdown li huwa aktar iebeż minn dak li konna nafuh qabel. U aħna. Pajjiż li minkejja ir-restrizzjonijiet li għamilna, restrizzjonijiet raġonevoli, qed ngħixu f'normalità. U rridu napprezzawha dik illi meta tħares mill-lejl bqija tad-dinja kollha fejn tara inti l-eluq tal-iskejjel fost oħrajn. Diżastru għal żvilupp ta' ġenerazzjoni sħiħa għal dak li huwa l-iżvilupp soċjali u akkademiku. X'għamilna aħna? Għax bil-fors li xi ħaġa differenti f'dal-pajjiż saret biex aħna differenti mill-bqija tad-dinja. 30 miljun l-investejna biex stajna niftħu l-iskejjel, iżjed milli nonfqu s-soltu. U llum qed insarfu l-frott tagħhom ta' dak l-investiment. Stajna nibqgħu bl-iskejjel miftuħin f'pajjiżna. Xi ħaġa kruċjali fl-iżvilupp ta' wliedna, pajjiżi oħra. Fosthom il-Ġermanja se titkellem dwar pajjiż Ewropew. Avvanzat il-Ġermanja hija li prem eżempju. Kellhom jalqu. U aħna f'pajjiżna
bqajna miftuħin. U nsellem hawnhekk lill-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna kollha, lill-edukaturi kollha ta' pajjiżna ta' dan is-suċċess, dan mhux suċċess ta' gvern waħdu, dan suċċess ta' poplu. Qegħdin naraw rata ta' infezzjonijiet ħarbet ma' kull pajjiż. Ħarsu lejn dak li smajna dwar l-Ingilterra dalgħodu. Dwar kull pajjiż. F'Malta innaqsu ir-rata tal-infezzjonijiet. Bil-kontra. Il-ġuħ li beda jerfa' rasu issa f'numru ta' pajjiżi. Ġimgħa li għaddiet konna Brussell għall-Kunsill Ewropew, kien kunsill importanti ħafna għal pajjiżna. Trid tkun hemm biex temmen. Shutters magħluqin kullimkien, ħwienet magħluqin, kullum kien magħluq. Taf x'kien hemm miftuħ biss? Spiżeriji, ħanut ibeħħ il-ħobs u xejn iżjed. U xejn iżjed. Ġo Lukanda, qegħdin ġo Lukanda l-mexxejja Ewropej iħallulek sandwich barra l-bieb. Barra l-bieb. Anka restorant ta' hotel magħluq. Kullum kien magħluq. Dik ir-realtà li hemm barra minn pajjiżna. U aħna f'pajjiżna x'konna qlin stajna nibqgħu ngħixu din in-normalità. Kemm jien kuntent illum qiegħed għawdex bħal dejjem. U tara n-nies li għaddejjin bir-ritmu normali tagħhom tal-ħajja. Iva, qed nilbsu l-maskla. U hekk għandu jibqa' jsir. Mhux sas-27 ta' Diċembru, sa meta hemm bżonn, sa meta l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna li m'hemmx għalfejn nilbsu l-maskli żjed. Irridu nżommu, nibqgħu nżommu d-distanza soċjali, l-iġiene. U kull direttiva oħra li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Imma qed ngħixu. Qed ngħixu l-ħajja normali. U kemm importanti li wieħed japprezza din. U għalhekk iva, gburi ħafna u ħafna bil-mod kif mexxejna. Gburi li llum meta qed inħarsu lejn il-bidu ta' tmiem tal-pandemija, żammejna lil pajjiż protett minn kull anglu. Is-saħħa l-iktar ħaġa importanti. Żammejna hija protetta. L-ekonomija, in-negozji, il-pagi tan-nies, l-impjiegi, il-kwalità tal-ħajja fuq kollox li setet tibqa' għaddejja. Is-saħħa mentali, kemm qed naraw kemm għad iridu nisimgħu x'qed jiġri f'kull pajjiż madwarna. Mhux biss fuq infezzjonijiet, mhux biss fuq imwiet, imma wkoll fuq kwistjonijiet ta' saħħa mentali. Jiġifieri meta l-ġimgħa d-dieħla kull pajjiż Ewropew se jibda din it-triq lura lejn il-normalità, għad iridu nisimgħu bil-konsegwenzi x'ġara f'pajjiżi oħrajn. F'pajjiżna irnexxielna nilqgħu għal dan kollu. Żammejna n-nies jaħdmu u jaqalgħu l-għajxin tagħhom il-ħobża ta' kuljum. Żammejna n-negozji miftuħin, mhux biss miftuħin, iżidu l-ħaddiema. Il-bieraħ kelli ħabib tiegħi negozjant li għandu fabbrika li tagħmel strutturi tal-ħadid u bat li messaġġ għalli tiġi żżurna u r-risposta kienet iva u niġi mill-ewwel. Għalli ħaġa waħda, għalli bdejna dis-sena b'40 impjegat, illum għandna 90. Insellimlu bniedem magħruf Joseph Camilleri, A&L. Insellimlu kif insellem lil kull negozjant li wara kuraġġ waqt il-pandemija u baqa' jinvesti hekk irridu aħna. Kburi fuq kollox li flok ħadna d-deċiżjoni li n-nies jissakru fid-dar tagħhom. Ftakru kemm kien hemm min imbuttana f'dik id-direzzjoni. Mhux issa, minn Marzu s'issa. Minn Marzu s'issa. U hekk qed jiġri madwar l-Ewropa, ħalli nkunu għadna kollox. Araw l-Italja x'direttivi hemm għal jum il-miliet. Għal jum il-miliet. Iktar sikkatura. Minn Marzu, ftakru, meta kien hemm il-mument veru tal-prova, meta jill-ewwel wieħed, meta ħadd ma kien jaf x'inhu ġej għalina. Kemm kien hemm min daħħalna fid-direzzjoni sakru n-nies ġo darhom il-lockdown. U hemmhekk fejn konna b'saħħitna u għadna li lockdown ma kienit se tkun l-aqwa deċiżjoni għal pajjiżna. U kemm kellna pressjonijiet fix-xhur ta' wara. Sakru n-nies fi djarhom, sakru n-nies fi djarhom. U dejjem irreżistejna dik id-deċiżjoni. Ibbilanċjajna b'deċiżjonijiet b'miżuri restrittivi oħrajn, imma mhux il-lockdown. U żmien tagħna raġun. Kieku għamilna l-lockdown jew f'Marzu, jew f'April, jew f'Mejju, jew issa,
Maħniex fil-qagħda tajba li qegħdin illum. Ftakru wkoll, daqs 3 xhur ilu, jew inqas anzi minn 3 xhur ilu, x'kienet lajta ta' min forsi ma tantx għandu l-ġid ta' dan il-pajjiż għal qalbu. X'qalulna? Ġejtu għalulna għax ġejtu jgħidu wkoll għal pajjiżna l-ar fl-Ewropa. L-ar fl-Ewropa. U kienu jagħmlu din narrattiva. F'Marzu u April konna tajjeb tant fil-kontroll tal-pandemija u issa ġejna l-ar fl-Ewropa. Ġimgħat jgħidulna il-mistħija tal-Ewropa ġejna. Hekk kienu qalulna daqs 3 xhur ilu. Issa għatawa dik in-narrattiva. Imissa weġibhom bil-kontr, issa ġejna l-aqwa fl-Ewropa ngħidilhom. U min issa nieqaf ngħid li qegħdin l-aqwa fl-Ewropa. Dik it-tmexxija mela li tkattar il-firda, mela li tkattar il-mibeda, mela li tmur barra minn pajjiżek u tgħid kontra pajjiżek, dik it-tmexxija vera. U sadattant, xhur wara li l-kap tal-Oppożizzjoni ħatar l-action team tiegħu tal-COVID, sal-lum għadhom qed jiddiskutu mid-dera, għax għadna ma smajna xejn minn għandhom. Ibqgħu ċerti u żgur, nilħqu nlaqmu l-popolazzjoni kollha u jkunu għadhom qed jiddiskutu. X'għamilni iżda? Bil-fatti mhux bil-paroli. Dax-xahar biss, Diċembru biss, ħankunu qassamna 40 miljun euro lin-negozji u lil-ħaddiema f'pajjiżna. Bej wage supplement biss, wage supplement u refund tal-kontijiet tal-elettriku 40 miljun euro f'xahar wieħed. Bekk żammejna l-impjiegi b'saħħithom f'pajjiżna. Bekk irnexxielna kontra kull trend oħra innaqsu l-qatt. Qatt l-fuq fl-Ewropa aħna nnaqsuh. Negozji jfallu madwar l-Ewropa u aħna n-negozji tagħna aktar jinvestu. Imma x'ma qadniex nistennew u naraw se jiġri. Konna proattivi u investejna fin-nies. Investejna fin-negozji tagħna. U dawk id-deċiżjonijiet li ħadna f'Marzu, f'April, l-aktar f'Ġunju, meta nidejna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, llum mhux tal-li qed jagħtu l-frott tal-li se jsibu pajjiż li se jibda t-triq tal-irkupru ekonomiku, it-triq tal-irkupru mill-pandemija fl-aqwa għada possibbli. Raw, ħadd ieħor kif se jibda fis-27 ta' Diċembru u kif se nibdew aħna. Ara x'vantaġġ għandna. Frott l-għażliet, id-deċiżjonijiet li ħadna. Kif se nibdew Jannar? Dat kif se nibdew Diċembru. 40 miljun euro investiti fin-negozju u fl-impjiegi ta' pajjiżna. Jannar, flok bl-austerità, flok bid-dwejjaq ta' fuq kif se nibdewh, billi nqasmu 50 miljun euro vouchers lin-nies. €100 lil kull wieħed u waħda minnkom x'jintefqu fl-ekonomija. U reazzjoni tal-Oppożizzjoni ivvotat kontra l-akbar budget fl-istorja ta' pajjiżna. Anka f'dal mument ma setgħux ineħħu il-kappell ta' tribaliżmu politiku. U xorta għażlu li jivvotaw kontra l-budget. Deċiżjoni li verament ma stennejtix. Imma hemmhekk il-budget għadda xorta naturalment u se nkomplu nagħmlu ħafna u ħafna ġid. Għax fl-aħħar mill-aħħar xi jridu n-nies? Xi tridu intom? Saqsu d-domanda lilkom infuskom. Xi tridu intom f'ħajjitkom? Ħaġa waħda, li kull wieħed jilħaq l-aspirazzjonijiet li għandu fil-ħajja. Xi jridu n-nies? Sens ta' dwejjaq jolħol inta x-xogħol. Nies iridu x-xogħol. Xogħol u xogħol u aktar investiment fil-pajjiż. Kulħadd irid, kulħadd għandu dik il-ħolma li jkollu residenza. Forsi jisbaħ minn dik li għandu llum. Impjieg ta' kwalità. Li jkun jista' jaffordja safra sabiħa mal-familja. Li jista' jixtri l-ilbis li dak li jixtieq, l-ilbis li jixtieq, li forsi jkollu karozza aħjar. Li jista' jġemma
u jkollu s-serħan il-moħħ għall-futur. Li jkollu pensjoni aħjar, garantita. Dak li jridu n-nies. Dak. U x-xogħol ta' gvern, il-ħidma tal-gvern trid dejjem tkun iffokata fuq li dik l-aspirazzjoni tqarrib iżjed lejn ir-realtà. Ħalli n-nies mhux joħolmu biss, joħolmu iva, kollox mill-ħolm jibda. Imma mbagħad dik l-aspirazzjoni iva rridu nagħtu lodda biex twettaqa u tagħmilha realtà. Għan-nies mela n-negattiviżmu, mela l-qrid, mela s-sens ta' dlam li nisimgħu kontinwament oppożizzjoni li ħlif dlam ma semmix. Dlam. Dejjem in-negattivizmu. Waħna għal dak in-negattivizmu inwieġbu kif dejjem weġibna anka fl-ar mument ta' Marzu li għadda bil-pożittività. Pożittività, dak li jridu jisimgħu in-nies. Il-ġid, il-pożittività, it-tajjeb fil-ħajja. U għalhekk illi vera li nkun kuntent l-isbaħ parti ta' kull ġimgħa li tniedi proġett wieħed wara l-ieħor investimenti ġodda, is-suċċessi li niċċelebra s-suċċessi tan-negozji tagħna li minkejja il-pandemija baqgħu jinvestu f'pajjiżna, baqgħu iħaddmu n-nies u llum iva tieħu pjaċir li tmur għandhom tinawgura il-proġetti ġodda tagħhom bdejna dil-ġimgħa minn Għawdex. Spiċċajna f'Għawdex, nhar il-ġimgħa kellna niġu hawnhekk ukoll ma ġejniex għaliex għaluli li kellna l-itwal kabinett ta' dil-amministrazzjoni. U vera xi ċekk jgħid 7 sigħat twal ta' deċiżjonijiet importanti waħda wara waħda, dak li ħadna nhar il-ġimgħa, deċiżjonijiet importanti għal pajjiż. Il-ġimgħa ta' qabel 21 siegħa bla waqfien fil-Kunsill Ewropew, kellna kunsill ta' 21 siegħa straight, fejn ħadna numru ta' deċiżjonijiet importanti fuq livell Ewropew imma li kienu importanti ħafna l-pajjiżna. Fosthom fil-miri ambjentali ittieħdu deċiżjonijiet li huma kruċjali fejn urejna kemm verament għandna l-ambjent tal-qalbna ma fuq kollox. Kemm ħdimna biex iddefendejna l-interess ta' pajjiżna. U hemm fej vera titkun sod, hemm fej vera titkun sod mhux bil-paroli, hemmhekk fej trid tiddefendi l-interessi ta' pajjiż wieħed li ċken gżira, li żar gżira. Li ċken stat membru fl-Unjoni Ewropea li fejn jidħlu l-miri ambjentali u x'nistgħu nagħmlu biex nilħqu l-miri ambjentali, għandna pożizzjoni differenti għal kollox minn dik tas-26 stat membru ieħor. Wal hemmhekk, allura hemmhekk inti trid vera taqdef bisnienek sabiex tista' tilħaq dak li rridu naslu għalih bħala pajjiż. So mixin f'dik id-direzzjoni. Nilħqu l-miri ambjentali bla, u dan huwa l-iktar punt importanti, ma nixħtu biżijiet fuq in-nies. Imma hemmhekk fejn inti verament tkun tħobb lil pajjiżek fejn taħdem għal pajjiżek u biex taħdem għal pajjiżek trid tkun tħobbu. Bdejna f'Għawdex din il-ġimgħa nawgurajna t-tieni fiber optic cable li se jaqqat lil Għawdex mal-bqija tad-dinja. Ħaddieħor għadu asħa pożizzjoni dwar dak li se jaqqat lil Malta m'Għawdex. Dik ir-realtà. Aħna nidejna it-tieni fiber optic cable u x'se jkun qed ifisser għall-Gżira Ewċija dan. Araw fejn verament se nkunu qegħdin nelevaw il-livell ta' dak li għandha x'toffri din il-gżira. Li verament jien inqisha bħala l-ġawra tal-Gżejjer Maltin u se tibqa' fuq quddiem tal-prijoritajiet tagħna bħala gvern. Inawgurajna wkoll lukanda ġdida ġewwa San Ġiljan, investiment li baqa' għaddej minkejja l-pandemija ta' 13 miljun euro. Lukanda Merkur, parti mill-Accor Group of Hotels li huwa l-ikbar grupp li għandna fl-Ewropa. Insellem lil Adrian Zammit, l-investitur f'din il-lukanda l-kumpanija tiegħu tal-kuraġġ illi wrew waqt il-pandemija li baqgħu minkejja kollox baqgħu jinvestu u naturalment flimkien miegħi qed iħarsu l-qudiem flimkien mal-bqija tal-lukandira kollha jaħarsu l-qudiem għal staġun ta' turiżmu mill-aqwa jien nibqa' nagħmilhom il-kuraġġ kif nibqa' nagħmel lil kull negozju f'pajjiżna. Żorna wkoll kellna viżit ħelwa mant l-Alberta Group. Hemmhekk ukoll stajt nara kumpanija li ma keċċew lil ħadd waqt il-pandemija, l-ebda ħaddiem. Anzi, fil-pandemija fasslu strateġija ta' kif se jkomplu jiżviluppaw il-grupp tagħhom, kif se jkomplu jespandu
il-grupp tagħhom, insellem il-familja Barbarosant tal-kuraġġ ukoll li wriet waqt il-pandemija li żammu lil ħaddiema fl-impjieg li baqgħu jinċentivaw lil ħaddiema tagħhom u hekk irridu nibqgħu nħarsu l quddiem b'dan il-kuraġġ li wrew in-negozji tagħna iva ġej żmien tajjeb ta' investiment f'pajjiżna u għalhekk iridu nibqgħu inħarsu il quddiem b'dan l-ottimiżmu. Ma mhux kulħadd jemmen fl-ottimiżmu, mhux kulħadd. Hemm min flok jieħu pjaċir b'dal ġid l-għadni kif semmejt, daqqa imur fuq il-qabar ta' Kristu. U daqqa imur quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Daqqa jmur Ġerusalem u daqqa jmur ikisser il-qrati ta' pajjiżna. F'xamel f'Ġerusalem irnexxilu xi jew le ma nafx. Imma jkisser il-qrati ta' pajjiżna mhux se nħallih. U dil-ġimgħa ilqajna b'sodisfazzjon l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali tal-ECJ tal-European Court of Justice fejn issa nfakkarkom ftit ħammur ftit lura tajjeb li wieħed ma jnessix jippruvaw jagħmlu l-oppożizzjoni. Mela aħna kellna l-kritika u l-Kummissjoni Venezja għamlet rakkomandazzjoni biex nibdlu il-mod ta' kif jinħatru l-imħalfin u l-maġistrati f'pajjiżna. Aħna lqajna dik ir-rakkomandazzjoni konna diġà għamilniha qabel irrappurtat il-Kummissjoni Venezja. U mbagħad wara li l-Kummissjoni Venezja għamlet ir-rapport tagħha, erġajna bdejna proċess biex nagħmlu riforma aktar robusta. U x'għamlet l-oppożizzjoni? Flok ferħet magħna x'għamilna proċess li wara kollox istess qablet miegħu. Baqgħu għaddejjin b'kawża fejn kienu qed jattakkaw is-sistema l-antika, ġifieri s-sistema li spiċċat issa. U li daħlu huma, sewwet tgħid Clint, sistema li daħlu huma, is-sistema li writna fl-2013, is-sistema li tant kienu jiftaħru biha fi żmienhom fil-gvern. Attakkaw dik is-sistema u baqgħu jattakkaw il-qrati tagħna. Kieku rnexxew u teknikament għadhom jistgħu jirnexxu. Ifisser li l-qrati tagħna jieqfu milli jaħdmu, jieqfu. Għax għandek ħafna u ħafna mħalfin li nħattru fi żmienhom stess bis-sistema l-antika. Ftemna fuq sistema ġdida, wasalna l-sistema ġdida u minkejja dan baqgħu jinsistu li ma jwaqqgħux il-kawża. Dik ma tinti tara kemm hemm min jemmen fil-ħsara. U kemm għamlu l-naħsara barra l-pajjiż u li l-gvern jikkontrolla l-imħalfin u l-mod kif naħtruhom biex inżommu lill-imħalfin f'idejna, dak x'kienu jagħmlu huma fi żmienhom. U llum kellek l-Avukat Ġenerali tal-European Court of Justice li jgħidilhom li s-sistema l-antika li kellu dal-gvern li ħloqtu intom stess wara kollox kienet waħda tajba tal-ħatra ta' ġudikatura. Aħseb wara kemm hi aktar u aktar tajba is-sistema li għamilna ħnissa. Basta ilhom snin jagħmlu l-ħsara. U llum qasim qar jagħmlu apoloġija. U qed nistennija din l-apoloġija, naf li mhux se tasal, anzi jibqgħu jippruvaw jaraw x'jagħmlu fejn għax ma rnexxewx ibqgħu ċerti u żguri li xi forma ta' ħsara oħra jippruvaw jagħmlu. Dan huma l-istess nies rajna meta kienet jiġi attakkat il-programm ta' ċittadinanza b'investiment f'pajjiżna minn esponenti ewlenin sħab l-oppożizzjoni fl-Ewropa u dil-ġimgħa rajna li waħda ewlenija minnhom li tant kienet tattakkana u tgħidilna b'korruzzjoni u mhux korruzzjoni sabula $500,000 cash id-dar. Dak min jattakkana. Dawk huma l-ħbieb tal-oppożizzjoni fl-Ewropa. Dawk huma n-nies li moħħhom biex jagħmlu l-ħsara lil dal-pajjiż. U għall-ħsara aħna nilqgħu b'ottimizmu, pożittività, b'imħabba lejn in-nies u b'imħabba lejn dan il-pajjiż. Jekk tistaqsuni mbagħad x'inhija f'din l-aħħar sena l-iktar ħaġa li għamlitni kbugri. Is-serjetà fit-tmexxija. Issa din tista' tgħid sena mill-bidla
fil-gvern, l-istess amministrazzjoni ma bidla fil-gvern, araw, għaddit sena issa. Hemm xi ħadd li jiddubita mis-serjetà ta' din it-tmexxija. Staqsu lilkom infuskom jekk f'sena kenniex episodju wieħed li hu wieħed li jiksira mal-prinċipju tal-governanza tajba. Wieħed. U tistgħu tfittxu intom se ssibu. Ħadd ma jgħidha din. Dejjem isemmu x'ġara snin ilu u x'ġara xhur ilu x'ġara f'dis-sena. Ma jsemmiha ħadd. Il-bidla kulħadd jemmen illum li kienet bidla reali, mhux bidla kosmetika, fejn komplejna nibnu fuq it-tajjeb li sar u sar ħafna u ħafna tajjeb u fejn kellu jinbidel għat-tajjeb. U għamlu din id-domanda u saqsu. U saqsu l-min jgħidilkom għax intom x'tajbin fil-governanza tajba hemm xi ħadd li jista' jitfa' imqar dubju wieħed fuq is-serjetà fit-tmexxija li wrejna f'din l-aħħar sena. U għalhekk li dak is-sens ta' tmexxija tajba, ta' governanza tajba, irridu nibqgħu mixjin bih. Għax huwa dak li jagħtina il-kredibilità li nkomplu bidliet wara bidliet. Araw x'għamilna f'din l-aħħar sena. Kien hemm min qalli f'sena waħda inqas minn sena, 11-il xahar u ftit. Għamilna bidliet daqskemm is-soltu jsiru f'leġislatura sħiħa f'5 snin. U meta toqgħod tikkunsidra kultant tant tkun qiegħed involut fil-bidliet li qas tibda tirrifletti x'qed tagħmel. U issa f'dal-jiem tibda tgħid imma min Jannar sallu x'għamilna. U tibda tara bidliet li bdew mal-ewwel ġurnata mit-13 ta' Jannar u ma waqafniex ġurnata. Nibdlu. U bidliet għat-tajjeb. Bidliet li meta wieħed jagħmel l-eżami ta' x'tawna lura, l-frott li tawna lura. Tawna lura ħafna u ħafna tajjeb. U għalhekk li meta llum ħadd ma jista' jiddubita mill-kredenzjali ta' trasparenza ta' dan il-gvern, tal-governanza tajba. Jiddispjaċini li nara min b'mod ċar issa qed jippruvaw jattakkaw l-inkjesta pubblika. Din inkjesta li nixtieq illum ikolli din l-opportunità li ngħid ftit kliem dwarha f'ġurnata li kulħadd rah ir-rapportaġġ dalgħodu u għalhekk forsi llum huwa jum importanti aktar minn oħrajn li wieħed jitkellem dwarha. Jien smajt qal il-kap tal-Oppożizzjoni għal proċess tal-ġudikatura dan, anke dik bażwara. Għaliex l-inkjesta pubblika hija inkjesta maħtura mill-Prim Ministru preċedenti, hija inkjesta taħt l-Inquiries Act u qal għax dal-Gvern, dal-Prim Ministru qed jattakka l-ġudikatura. Anke il-bażiku l-iktar ħaġa sempliċi li kif tistinti titkellem fuq żewġ imħalfin irtirati u tgħid li huma l-ġudikatura. Daqs kif inti tista' tgħid li Simon Busuttil huwa l-kap tal-Oppożizzjoni llum. Jew li Lawrence Gonzi l-Prim Ministru. Ħalli għal għadhom imexxu huma. Imma biex taraw kemm aqqas il-bażiku ma jirnexxielu jġib tajjeb il-kap tal-Oppożizzjoni. Iżda lil minn dan. Ħalli niġu għal dak li verament huwa importanti llum. Ġimgħat ilu kont tkellimt dwar din l-inkjesta u tkellimt dwar li xtaqt illi l-bord iżomm mat-termini ta' referenza, ġifieri dak il-parametri li kienu ingħataw fi żmien il-gvern preċedenti li fihom kellha timxi l-inkjesta ta' ma ttux għax b'xi mod trid nindaħal, dik fl-aħħar mill-aħħar hija inkjesta li qed titmexxa minn 3 persuni u jaraw huma kif għandhom imexxuha. Iżda għaliex ma rridx li għada pitada meta jkollna r-rapport il-konklużjonijiet, ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta, ikun hemm xi ħadd u jidher li hemm min hemm li għandu dal-interess li jippruvaw jattakkaw il-konklużjonijiet tal-bord tal-inkjesta. L-istess meta appellajt għall-ispeditezza. X'inhi l-ispeditezza? Ħanuża kelma legali laqgħet nitkellmu fuq proċess legali. Speditezza tfisser mhux għaġla, mhux l-għaġla. Min qed jgħid għandu jkun hemm l-għaġla. Li ma jkunx hemm tkaxkir tas-saqajn. Dik. Sempliċi ħafna. U iż-żmien
li għandu bżonn il-bord tal-inkjesta biex jikkonkludi l-eżerċizzju tiegħu. Għandu jieħdu, ħadd met jgħid li m'għandux jieħdu, imma l-appell għall-ispeditezza jiġifieri li ma jkunx hemm tkaxkir tas-saqajn għal xejn jibqa' hemmhekk. Għal xiex nitlob li jkun hemm speditezza mingħajr raġla żejda, mingħajr ma jitħalla xejn li hu rilevanti barra. Għaliex jien l-ewwel wieħed għandi x-xewqa u rrid anzi illi l-bord jasal għal konklużjonijiet tiegħu, għal rakkomandazzjonijiet tiegħu. Sabiex imbagħad il-gvern ikun jista' jevalwa sew ir-rakkomandazzjonijiet li jasal għalihom dak il-bord. U nsaqsi jiena x'għandha ddejjaqni l-inkjesta. Ħa nagħmel forsi l-iktar domanda sempliċi għax qalu għax lill Prim Ministru ddejqu l-inkjesta. Jiena x'għandha ddejjaqni l-inkjesta. Jekk hemm xi ħadd li ma semma qatt fl-inkjesta huwa jien. U l-inkjesta il-fatt li l-inkjesta titkellem dwar ġara fl-2017 u dakinhar jien kont diġà membru parlamentari. Li ma semmini qatt huwa ċertifikat fih innifsu. Mhux talli ma ddejjaqniex l-inkjesta, anzi nħares il-qudiem għar-rapport u qed nistenna illi jkolli dak ir-rapport f'idejja. Ikun xi jkun l-eżitu tiegħu żgur li se jkun ċertifikat tax-ġara fil-passat ta' kemm inbidlu għat-tajjeb l-affarijiet f'din l-aħħar sena. Mela żgur li la l-inkjesta u lanqas ir-rapport ma ser idejquni lili, anzi nistennihom. Ħalli skont ir-rakkomandazzjonijiet wieħed ikun jista' jibda jitkellem imbagħad. Għaliex ejja naċċettaw li dan hu każ li ħalla ferita kbira. L-ikbar ferita hija dik fuq il-familja ta' Defni Caruana Galizia. Ukoll ferita fuq is-soċjetà tagħna. Ferita wkoll fuq il-pajjiż b'mod ġenerali. U dil-ferita trid tibda tingħalaq. U determinat li nibda nagħlaq dik il-ferita. U għalhekk li ma rridx tkaxkir tas-saqaj, għaliex dik il-ferita kull wieħed u waħda minnha għandu id-dover li nibdew dan il-proċess biex nibdew nagħlqu. Biex nibdew nagħlqu dik il-ferita. Mhux faċli nifhem li din hija waħda mill-aktar affarijiet importanti li jrid jagħmel dan il-gvern li jibda jagħlaq dik il-ferita. Fuq kollox illum, meta huwa ċar issa li hemm min u mhux se noqgħod nitkellem dwar min għalkemm l-affarijiet għal min għandu ftit melħ jidhru li huma ċari, illum għandi dover biktar responsabbiltà dak li nipproteġi l-inkjesta u l-inkjesta se nipproteġiha. Illum għandi dak id-dmir miżjud fuqi li għal min qed jipprova jkisser l-inkjesta pubblika jinsewwi ġeb lura billi ngħid illi l-Prim Ministru li ħatar dik l-inkjesta se jkun qiegħed jipproteġi l-ħidma tagħha. Kemm il-ħidma tal-inkjesta kif ukoll ir-rapport. Dan huwa d-dmir illi jien għandi u se nwettqu. Ħbib tiegħi nifhem li għalaqt b'suġġett illi huwa importanti. Huwa importanti daqskemm huma l-affarijiet l-oħra kollha li semmejt aktar qabel. U għalhekk illum gburi b'dan il-pajjiż għaliex ma narawx l-affarijiet b'mod individwalizzat, ġifieri naraw l-affarijiet b'mod holistiku. Il-kummerċ kemm huwa importanti għal pajjiżna, in-negozji kemm huma importanti, l-impjiegi, li jkollna valuri b'saħħithom li nibżgħu għal xulxin f'dawn il-mumenti, partikolarment li dak li tallimna mill-pandemija, l-lezzjonijiet li ħadna mill-pandemija ma ninsewhomx. Is-27 ta' Diċembru jrid ikun proċess li bih niġu lura n-normalità. Imma tajjeb li ħadna mill-pandemija u iva kien hemm lezzjonijiet tajbin li ħadna s-solidarjetà li nibżgħu għall-familji tagħna li naħsbu f'ħadd ieħor. L-aħna kbar mill-jiena. Dak irridu nżommuhom. Ma rridux immorru lura għal dak li kien qar qabel il-pandemija, rridu nieħdu dak li kien tajjeb mill-pandemija, dak li id-batija naturalment id-batija medika, restrizzjonijiet dak irridu mis-27 ta' Diċembru nibdew ngħidu issa beda l-proċess
biex inħalluhom warajna. Imma importanti illi sakemm niġu u nispiċċaw it-triq għan-normalità, nibqgħu nirrispettaw id-direzzjonijiet li qed tagħtina l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika. Kruċjali ġejjin fi ġranet kruċjali. Ejja ma nirrovinawx dak kollu li rbaħna f'dal aħħar ġimgħat. Faċli t-tentazzjoni u nibża ħafna minnha li llum semmija Chris qabel ukoll fejn fis-27 se nibdew nlaqmu lin-nies u t-tentazzjoni xi tkun? Telqet il-COVID li ngħidu hekk, mhux il-każ. Mhux il-każ u jkun żball kbir. Jekk ngħidu sanna tilqima, il-vaċċin, fis-27 se nibdew illaqmu, mela mis-27 il-qudiem kulħadd jagħmel li jrid. Nifhem li hemm dak il-periklu u nagħmlu żball kbir jekk nillaxkaw fis-27 ta' Diċembru, żball kbir. Ħbib tiegħi mort Mater Dei u mmorru ta' kull ġimgħa qegħdin flimkien ma' Chris, nżuru diversi wards, nżuru l-ITU, nżuru l-ħaddiema u tittara bajnejk ukoll. Il-pressjoni li taħtet jaħdmu n-nurses tagħna, li taħtet jaħdmu t-tobba, u llum jiġu t-tobba lura u jagħmlu li dan l-appell. Is-sodod tagħna, l-ITU tagħna, in-nurses qed inlaħqu. Ebda pajjiż ieħor ma jista' jgħidha fl-Ewropa kollha. Għandek ICUs u ITUs ifuru. Sodod ma jlaħqux l-isptarijiet f'pajjiżna qed inlaħqu. Imma jagħmlu lek appell wieħed. Iżidilniex il-pressjonijiet. Iżidulniex il-pressjonijiet li jfisser messaġġ sempliċi dak mit-tobba u min-nurses li nixtieq nagħmlu tiegħi wkoll illum. Kulħadd trid jibqa' responsabbli li nosservaw ir-regolamenti. Iż-żmien li fadal huwa qasir. Ħdejk dak li għaddejna minnu, iż-żmien dejjem qed jiqsar. Imma importanti li nibqgħu inżommu dixxiplinati. Vera, fil-27 nibdew dan il-proċess, imma sakemm l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna li nibqgħu irridu nżommu mar-restrizzjonijiet, hekk irridu nagħmlu. U għalhekk l-awguri huma f'dal kuntest partikolari, huma awguri sinċiera, l-awguri tiegħi lejkom, awguri mill-qalb. Mument li rridu nibqgħu nimxu bi prudenza. Is-27 ta' Diċembru se jimmarka jum importanti ħafna għal kull wieħed waħda minna, għexna 10 xhur illi jekk tgħiduli fi frar li għadda. Xi ħadd minna ġod il-Kamra, xi ħadd u minnu ġod għall-pajjiż qatt temmen li kellna ngħaddu minn da xhur li għaddejna minnhom. Naħseb hija domanda li kulħadd tisaqsiha. Għadx xi ħadd minna ħolom li dal-pajjiż li d-dinja kellha tgħaddi minn dal-mument. Imma ġew fuqna. U rejna kemm verament pajjiż li huwa b'saħħtu, reżiljenti, fejn verament aħna l-poplu tal-George Cross li xejn ma jaqtalna qalbna, u rejna wkoll kemm aħna gvern li kapaċi mmexxu. F'mumenti tajbin fejn għandek l-ekonomija taħrab tiġri l-qudiem, imma wkoll il-gvern ngħidlu hekk tal-kontinġenza, l-gvern li f'mument ta' kriżi imexxi lil pajjiż f'direzzjoni dritta. U iva, illum nemmen illi il-kredenzjali tagħna bħala gvern komplew jitilgħu il fuq għaliex urejna li uritna pajjiż fl-2013 li kien mill-lat ekonomiku imkisser. U l-ekonomija tagħna f'temp ta' ftit snin ħarbet tiġri l-qudiem. Urejna wkoll f'dis-sena li kapaċi nżommu l-ekonomija mixja l-qudiem, kapaċi nżommu l-impjiegi b'saħħithom f'pajjiżna, kapaċi jkollna governanza tajba, kapaċi nipproteġu l-pajjiż minn kull anglu f'mument ta' pandemija, f'mument ta' kriżi, u għalhekk li nħares il-qudiem b'żewġ dati ċari issa. Marzu li ġej, fejn f'Marzu irrid nara li dan il-pajjiż ikun irkupra li daħal sew lura fit-triq tan-normalità, Mejju irrid li dan il-pajjiż ikun ġi lura back to normal business. Iva ħbib tiegħi is-sena 2021 se tkun sena mill-aqwa l-pajjiżna. Irrid irkupru ekonomiku b'saħħtu. Irrid li r-reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna tkompli tissaħħaħ. Irrid staġun ta' turiżmu mill-aqwa.
Dan kollu rridu nagħmluh flimkien hekk kif dawn l-aħħar xhur ħdimna bħala pajjiż wieħed Maltin u Għawċin maqudin flimkien m'hemmx kuluri. Ma rridx nisma' b'diviżjonijiet politiċi. Dak inħalluhom mbagħad taqqas diviżjonijiet, opinjonijiet differenti. Għal meta tiġi l-elezzjoni noqogħdu niddibattu bejnietna, dibattitu huwa tajjeb, ma rridx firda f'dal pajjiż. U da x-xhur se jkunu kruċjali biex naqbdu flimkien poplu wieħed nimxu l-qudiem u sakemm naslu għal Marzu, u sakemm naslu għal Mejju, ngħidu illi dal-xhur li għaddejna minnhom vera kienu passat, ħadna tajjeb minnhom, tallimna mill-esperjenzi li ħadna, però iva ħalli nħarsu l-qudiem, ħares il-qudiem b'sens ta' ottimizmu lejn dal-pajjiż li kull wieħed u waħda minna tant għandu għal qalbna Għawċin u Maltin b'saħħitna l-qudiem. U nawguralkom il-milied ħieni u sena mill-aqwa. Grazzi. Grazzi kbira. Il-Prim Ministru, l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, grazzi kbira wkoll. L-udjenza preżenti, telespettaturi ta' One u segwaċi kollha ta' Facebook Live. Il-kumplament tal-ġurnata tajba u l-festi tajba lil kulħadd. Grazzi.